Ix-xale infetaħ fit-12 ta' Mejju tal-1926 fiż-żona ta' Qar id-Dud f'Taslima, fi żmien meta l-lokalità kienet qed tiżviluppa bħala ċentru turistiku u soċjali. Id-diżinn tiegħu fuq stil Art Nouveau maħdum mill-inġinier Ingliż B.W. Cordwell mill-inġinier Arjali malajr għamlu wieħed mill-aktar postijiet popolari għal divertiment u attivitajiet soċjali. Il-proġett kien ingħata b'konċessjoni mill-Gvern lil Carmelo Axisa wara sejħa pubblika għal tender fl-1923 biex fuq is-sit pubbliku ta' Qar id-Dud jinbena ix-xale. Għal snin twal ix-xale kien magħruf għall-ikliet, il-ġelat, is-sfin u l-mużika live li kienu jiġbdu lejh familji u żgħażagħ. F'intervista ma' TVM News fl-2017, ir-riċerkatur u slimis Tony Terribile kien iddeskriva x-xale bħala post mimli ħajja u mużika. Kellu żewġ sulari biex ngħidu hekk, u wieħed kien livell ta' triq. Allura hemmhekk kien hemm kollox istat ti, kolsu kafe, tu ġelat, u per eżempju jsemmu l-ġelat. Il-ġelat kien jitħaddem hawnhekk. U isfel kien għad-dansis. U kien hawn l-orkestra. L-orkestra tgħaddi minn hawnhekk malli tħalli triq it-torri, hemmhekk tibda tisma' dik l-orkestra sabiħ għaddu l-kanzunetti antiki ta' dawk iż-żminijiet. Filmati mill-arkivi tal-PBS juru l-binja mkisra wara li ntlaqtet minn bomba fit-tieni gwerra dinjija f'Marzu tal-1942. Minkejja li aktar tard ġiet restawrata u reġgħet fetħet il-bibien tagħha, ix-xale qatt ma reġa' kiseb il-glorja tiegħu. Fl-1959 il-binja ġiet iddikjarata li ma kienitx aktar sigura minħabba l-ħsarat li ġarbet matul is-snin u ngħalqet għal kollox fl-1963. Għal ħafna, ix-xale jibqa' simbolu ta' żmien meta Taslima kienet sinonimu ma' eleganza, mużika u divertiment fuq ix-xatt. 100 sena wara l-ftuħ tiegħu, il-memorja tiegħu għadha ħajja fost dawk li jgħixuh.